Għal darb'oħra x-xahar li għadda Malta kellha l-inqas rata ta' inflazzjoni fost il-pajjiżi kollha fiż-żona tal-Ewro. Skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat, ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna hija ta' 6.8%. Din ir-rata hija inqas sew mill-medja taż-żona tal-Ewro li hija 8.9%, iktar minn 2% iżjed mir-rata ta' inflazzjoni ta' Malta. Ħarsa lejn il-figuri madwar iż-żona tal-Ewro turi li bl-inqas qoli tal-ħajja hemm Malta u Franza u wara isegwu il-Finlandja u l-Iżvezja. L-ikbar rata ta' qoli tal-ħajja fiż-żona tal-Ewro kienet fl-Estonja, fil-Litwanja u fil-Latvja. Dawn it-tliet pajjiżi għandhom qoli tal-ħajja li taqbeż l-20%. Din l-istatistika ħarġet jum wara li fir-Renju Unit intqal li r-rata tal-inflazzjoni hija ta' iżjed minn 10% li hija l-ogħla rata li qatt ġiet irreġistrata fl-aħħar 40 sena. Intant fi statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO joħroġ l-akbar żieda fil-prezzijiet ġiet irreġistrata fil-prezz tal-ikel u x-xorb li mhux alkoħoliku. Madankollu skont l-istatistika tal-Eurostat ħareġ l-akbar żieda fl-għoli tal-ħajja kienet fl-enerġija, hekk kif fi żmien sena kien hemm żieda ta' kważi 40%. Mill-istatistika tal-Eurostat ħareġ ukoll kif l-isfidi internazzjonali minħabba il-gwerra fl-Ukrajna ħallew impatt qawwi fuq il-prezzijiet fosthom dawk tal-enerġija f'kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Ta' min jgħid ukoll li matul dawn iż-żminijiet ta' sfidi, il-Gvern Malti żamm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil stabbli. Il-Gvern qed jgħin ukoll billi iħallas għal ħażna żejda tal-qmugħ u tal-ġwies u dan fl-istess waqt li ta' għajnuna lil dawk li jrabbu il-majjali. Fl-aħħar tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea għas-sajf qed ikun imbassar li pajjiżna jibqa' bl-inqas rata inflazzjoni mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea sal-aħħar ta' din is-sena.